Il-ġimgħa d-dieħla l-Gżejjer Maltin se jintlaqtu għall-ewwel darba wara l-staġun tas-sajf minn maltemp qawwi li hu previst tul kważi l-ġimgħa sħiħa. Maltempata, riħ qawwi u ħafna xita li għalkemm wieħed jaf ikun qed jistennihom f'dan iż-żmien tas-sena aktar joħolqu inkonvenjent fit-toroq Maltin. Dan minkejja li s'issa qatt m'hemmx twissijiet uffiċjali. Tkellimna ma' Svetlana Karwana mill-Uffiċċju Meteoroloġiku dwar dak li qed nistennew fuq il-Gżejjer Maltin fil-jiem li ġejjin. Mit-tnejn sal-ħamis nistennew ħalbit tax-xita bir-rad kif ukoll għandu jiżdied ir-riħ, speċjalment minn tnejn war nofsinhar kont kif jidher minn bħalissa għalkemm jista' jiġifieri jinbidel mit-tnejn war nofsinhar sal-ħamis on average jiġifieri ħajkun qisu forza 6 u xi waqt jiġifieri jista' jilħaq ukoll forza 7 jew kellha għat-tlieta u l-4 għalkemm għadu kmieni imma hemm iċ-ċans ukoll nirriħ jilħaq qawwa tarif. Kif għedna ġifieri nistennew ħalbiet tax-xita bir-rad bil-furi tar-riħ. Għall-ewwel ukoll ix-xita jista' tkun xita tal-ħamrija mbagħad forsi tiġi iktar clear. Mill-indications li għandna s'issa l-iktar li jidher bħala ammont ta' xita kkonċentrat mill-isum it-tnejn war nofsinhar sa l-4 war nofsinhar, ovvjament ikun hemm xi breaks in between. L-Uffiċċju Meteoroloġiku informa lill-pubbliku li jekk ikun hemm lok ta' xi twissijiet dwar il-maltemp huma jagħmlu dan fuq is-sit elettroniku tal-uffiċċju. Barra minn hekk jintbagħtu avviż ukoll id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u lill-midja lokali biex il-messaġġ ikompli jasal għand kemm jista' jkun nies u ħalli tkun evitata xi traċedja.